Kien mat-tokki ta' 2:30 sa 3 wara nofsinhar li l-Professur Anthony Zammit ingħata l-aħħar tislima. Kienu mijiet il-persuni li nġabru u mlew il-Knisja parrokjali ta' Ħaż-Żebbuġ, il-lokalità li fiha twieled, trabba u għex biex isellmu l-memorja tal-eks membru parlamentari laburista. U ħalla din id-dinja war li tilef il-battalja mal-kanċer nhar is-Sibt l-4 ta' Novembru. Membri miż-żewġ naħat tal-Kamra kienu preżenti għall-funeral, turija ta' rispett li gawda matul ħajtu, irrispettivament mill-femiet politiċi differenti. L-omelija tal-Ħaż-Żebbuġ ġew Mizzi kienet ibbażata fuq 3 kwalitajiet: il-professjoni medika, il-bniedem soċjali li kien u l-fidi b'saħħitha illi kellu. Kien deskritt bħala eżempju ta' kif għandu jkun professjonist li jiżra it-tama fil-marit. Kien tassew bniedem ta' empatija kbira, jisma' iħoss ma jġudikax u jilqa' lil kulħadd. U kien dispost dejjem anke fil-missieb kulħadd. Deskritt bħala bniedem speċjali, l-Professur Anthony Zammit kien viċin in-nies u kien jinżel għal-livell ta' kulħadd. Mhux biss allura biex il-marit, imma anke biex il-kol. Biex ikun ta' ġida, biex ikun ta' servizz ħaġa. Kwalitajiet li matul is-67 sena ta' ħajtu arafhom ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat. Kien bniedem ġentlom u ġentlom f'kull qasam, il-fatt li kien dejjem jikkontribwixxi b'onestà u ġenwinità kbira dak kollu li wieħed kien jitkellem jew l-iktar li kont nafu mill-lat politiku bħala membru parlamentari fil-grupp parlamentari laburista u nista' ngħid li dik qed tolqotni il-ġenwinità tiegħu f'dak kollu li jagħmel, il-fatt li jistgħu jgħidulek in-nies kważi tmur tħabbatlu x'int tmur tħabbatlu ħajjiftaħlek, nafu niftakar kemm kien iddispjaċi ħafna il-mod ta' kif kien ġie ittrattat fl-irtirar tiegħu. Imma ma kienx bitter, baqa jsegwi u jara kif jaqdi lin-nies, isegwihom f'saħħithom u anke meta kien rappreżentant tagħhom. One News isellem u jirringrazzja lill-Professur Anthony Zammit u jesprimi l-kondoljanzi mal-qraba kollha tiegħu.